543 raġel, 39 mara. Dan huwa t-total ta' priġunieri li qegħdin jgħixu bejn il-ħitan għolja ta' Kordin. Ħitan illi warahom hemm komunità sħiħa ta' persuni, nies illi wettqu rejat wara rejat, oħrajn hemm ġew għall-ewwel darba. Ninsab f'waħda mill-ktieħi tal-faċilità korrettiva ta' Kordin, il-ħabs ta' Kordin kif jafuh ħafna nies u mdawwar b'ħitan għolja, post illi hawnhekk hawn qatt ta' residenti li qegħdin iqattaw iż-żmien tagħhom minħabba rejat illi jkunu wettqu. Dawn huma persuni li mingħajr ma tinsa l-ħsara li jagħmlu lill-vittmi tagħhom, xorta waħda dawn il-priġunieri huma persuni umani. Sakemm tkun bniedem liberu tħares lejn il-ħabs ta' Kordin bħala l-post fejn persuna ħaqqa tkun hemm ġew għaliex qed tieħu dak li jistħoq ilha. Post li ħafna jaħsbu li l-priġunieri huma kollha kriminali. Iżda meta fil-jiem li għaddew tħanna fil-ħabs, indunajna illi l-idea illi kulħadd huwa kriminal notorju kienet żbaljata. Mingħajr ma tinsa l-vittmi, ma nistgħux ninsew li l-priġunieri huma persuni. Persuni li għandhom bżonn ukoll għajnuna. Persuni li jridu l-għajnuna sabiex jerġgħu jintegraw ruhom fil-komunità. Illum il-ġimgħa l-kbira ġejt niltaqa' ma' numru ta' priġunieri illi qegħdin jagħmlu xogħol tajjeb u xogħol utli f'dan iż-żmien tal-festa. Ejja naraw x'kellhom xi jgħidulna dawn il-priġunieri f'dan il-jum tant importanti għal ħajja nisranija tagħna. Tabda ta' situazzjoni li tkun. Ma tix toqgħod tgħid forsi min naf kif x'inhu ma jagħmlu ta' barra, ma tix toqgħod tassa fuq barra. Hawnhekk tkun qiegħed maqtuħ għalik hawnhekk u dejjem timxi skont kif ngħidu aħna timxi day by day. Żmien tagħna fil-ħabs. Mhux żmien sabiħ, kellna logħtja, bejla logħtja, jiġifieri ntlaqgħet tajba immens, intlaqgħet tajba ġifieri kemm hemm barra u kemm residenti daw ġew. Id-tbatija hija mid-tbatija tal-familja u ovvjament tal-iktar nies viċin tiegħek li fil-verità ma jkunux miegħek. Biss imbagħad min-naħa l-oħra aħna qed nagħmlu minn kollox permezz ta' Father Franco anke tim ta' nies li ma nħallu xejn nieqes minn dak li jsir hemm barra ġifieri. Il-ħajja tagħna hija barra jtaw ġew pass xejn tim wieħed naħdmu għall-Knisja. Noħorġu barra, jkun hemm bżonn, nagħmlu dak li jkun hemm impossibbli nipprovaw nagħmluh kollu f'daqqa. Sodisfatt mhux jien biss u t-tim tiegħi kollu. Sodisfatt immens. Le, tellejna l-production biex ħadkun tal-ewwel waħda u għalhekk qasad tkun it-tieni. Naħseb nippreparaw xi ħaġa oħra. Tkellimna wkoll ma' Father Franco Fenek illi ilu għal dawn l-aħħar 9 snin kappillan tal-ħabs. Jiena naħseb li dan huwa żmien biex ngħidlek kompatibbli ħafna mal-persuni li qegħdin hawnhekk għaliex huwa żmien li jirrifletti anke d-tbatija ta' Ġesu. Dawn il-priġunieri u l-fuq mill-500 l-oħra huma l-kol persuni. Mingħajr ma tinsa l-vittmi tagħhom, xorta waħda il-priġunieri jixraqilhom illi jkunu trattati b'rispett u dinjità.